Ġinien l-Indipendenza f'Ħażebuġ li jinsab fi stat ta' telqa se jara investiment ta' €1,000,000 biex jinbidel fi spazju ieħor miftuħ għad gawdija tal-familji. Dan ħabbar waqt żjara li jagħmel is-Segretarju Parlamentari għax-xogħlijiet pubbliċi Omar Farrugia propju fl-ewwel jiem tal-proġett. Hawn intqal kif minn barra l-ispazju ħodor ix-nies jinkludu wkoll basketball court u picnic areas dan minn barra li l-ilma tax-xita se jinġabar f'ġibja biex jintuża għat-tisqija tas-siġar u l-pjanti tal-ġnien stess. Xogħlijiet oħrajn jinkludu funtana ġdida, sistema ta' dawl moderna biex ittejjeb il-viżibilità fil-għaxija u l-installazzjoni ta' sistema ta' CCTV cameras biex tiżdied is-sigurtà fil-post. Dawn se jingħaqdu ma' sistema ta' pannelli fotovoltaiċi ġdida li se tiġġenera l-enerġija fil-post. Se jsir ukoll restawr estensiv tal-ħitan eżistenti. L-aċċessibilità għas-sit se titjieb b'aċċess aktar sigur fejn se tiġi installata Pelican Crossing fi triq prinċipali li tagħti għall-istess ġinien. Is-Sindku ta' Ħażebuġ Mark Camilleri esprima s-sodisfazzjon tiegħu għat-twettiq ta' dan il-proġett li se jara żona abbandunata għal xieren ta' snin tinbidel f'waħda adattata biex wieħed iqatta' ħin ta' kwalità. Llum verament ninsab kuntent hawnhekk illi waħda mill-ħolmiet tagħna bħala kunsill se tibda titwettaq. Hawnhekk huwa ġnien li huwa abbandunat xieren ta' snin u permezz tal-Public Works ħankunu qed intuħ dera ġdida. Is-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia innota kif dan il-proġett mhux iżolat iżda wieħed minn kullana favur riġenerazzjoni ta' spazji mitluqa. Dan huwa proġett ieħor minn sensiela ta' proġetti li din inwettqu bħala gvern biex postijiet li bħalissa jinsabu mingħajr użu jinbidlu fi spazji ħodor u miftuħa għall komunitajiet tagħna.